It-tfal jeħtieġu l-attenzjoni taż-żewġ ġenituri u l-appell tal-awtoritajiet konċernati fi żmien il-pandemija tal-COVID-19 għal koppji li huma separati huwa li dritt tal-aċċess għat-tfal jibqa' hemmhekk. Madankollu f'ċirkostanzi fejn it-tfal jgħixu ma' ġenitur wieħed bl-aċċess għat-teknoloġija u modi differenti ta' komunikazzjoni, it-tfal huma mħeġġa jagħmlu kuntatt mat-tieni ġenitur b'mezzi online. Hekk qed jagħmel Nila Tard, ġenitur separat li ilu ma jara lil bintu Kejli ta' 11-il sena għal aktar minn xahar. Imma jistqar li ħalla differenzi ta' bejnu u it-tifla fil-ġenb u flimkien ħadu deċiżjoni fl-aħjar interess ta' bintom. Ifhimni mhux faċli, però ħadna deċiżjoni flimkien momma. Għalt li x'taħseb jekk inħalli għad-dar ħabba dil-kwistjoni tal-COVID-19 qed tilha mill-ewwel ġifieri bilt magħha, qed għall-ġid tagħha u għall-ġid ta' kulħadd u speċi nkunu qed nobdu l-istruzzjonijiet ukoll li qed jagħti l-Gvern u l-Health Department għall-ġid tagħha. Nil kien jara lil bintu 4 darbiet fil-ġimgħa, b'differenza għal qabel meta kienu jmorru saċ-ċinema jew għal xi mixja fil-kampanja, illum qed jiltaqgħu fuq Skype. Hija baqgħet għaddejja tgħidli eżempju x'għamlet tal-iskola, educational, online, qed titwa mix-xogħol online li hija ħaġa ġifieri tajjeb ħafna għat-tfal li jibqgħu għaddejjin bl-istudji tagħhom. U tipo hija wkoll issa drat, qed tifhimni drat din normalità, qed tifhimni taħdem mid-dar, fimt l-iskola u tgħidli ġieli toqgħod issajjar u hekk għax tħobb hija issajjar, fimt tgħidli ssajjaret u xkielet illum. Il-Kummissarju għat-Tfal Pauline Miceli innotat li bħalissa l-appelli huma biex ma jsirx ħruġ bla bżonn, imma qalet li bil-mezzi ta' komunikazzjoni online jista' jintlaħaq kompromess bħala ġenituri maturi biex ma jiċċaħħadx l-aċċess għat-tfal maż-żewġ ġenituri. Importanti li min miegħu jkunu t-tfal l-aktar ma jċaħħadx il-tfal mill-attenzjoni tal-ġenitur ieħor li permezz ta' Skype, permezz telefonati, għandu jżomm il-ħinijiet tal-aċċess jew inkella jilħqu kompromess bejniethom biex jaraw meta jkun l-aħjar li jistgħu jagħmluh. Ma dan l-appell ingħaqad Nil innifsu li saħaq biex it-tfal ma jispiċċawx ballun u jħossu li jridu jażlu bejn parti jew oħra. Kull min huwa ġifieri forsi hemm parents mifrudin li t-tfal ma nġibux ġifieri skuża bit-tfal jew nagħmluhom ballun f'imħabba dil ħaġa. Nagħmlu daqsxejn sagrifiċċju, ftit sagrifiċċju minn kulħadd. Dil ħaġa nemmen ġifieri li ħatgħaddi. Jekk kulħadd jobdi l-istruzzjonijiet li qed tina mid-Dipartiment tas-Saħħa u l-awtoritajiet, nemmen dil ħaġa ma ddumx biex tgħaddi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.